Huwa importanti li t-turisti jingħataw servizz tajjeb meta jkunu Malta. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Ministru tat-Turiżmu Carmenu Vella waqt li l-bieraħ kienu onorati bosta impjegati li jaħdmu fis-settur turistiku. Dawn l-impjegati kienu premjati fuq il-bażi li fl-2013 iddistingwew ruhom bil-livell ta' servizz li offrew lit-turisti. Il-Ministru Carmenu Vella kwota statistika li turi kif is-sena li għaddiet 32% tat-turisti li żaru Malta ma kienx l-ewwel darba tagħhom fil-pajjiż. Huwa spjega kif dan huwa turija tas-servizz tajjeb li rċivew filwaqt li saħaq il-bżonn ta' iżjed ħidma biex din iċ-ċifra tkompli tikber. Waqt iċ-ċerimonja bl-isem Star Awards 2013 tkellem ukoll il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Joseph Formosa Gawci fejn qal li din l-edizzjoni rċiviet 6,000 nomina mibgħuta mingħand bosta turisti. Huwa qal li dan huwa ta' sodisfazzjon kbir hekk kif kull nomina hija ċertifikat ta' eċċellenza fis-servizz u l-prodott offrut lit-turist. Intant kienu 8 l-persuni li rċivew premju waqt l-Star Awards. Francis Busuttil rċieva r-rikonoxximent bħala l-Hotel Worker of the Year, filwaqt li Jani Gallia, mara ta' 81 sena, ingħatat rikonoxximent speċjali għall-impenn tagħha bħala sit ta' guest house fil-Belt Valletta. 6 impjegati oħra rċivew rikonoxximent ta' xogħolhom wara li spiċċaw rebbieħa fost in-nominati kollha. Dawn kienu Joseph Vella, Abad Zoppardi, Xandru Monani, Mick Berby, Mark Ferniville u John Gaffiero. L-impjieg ta' dawn is-sitt rebbieħa jvarja minn barman, receptionist u sit ta' ħanut għal għalliema tal-hawn u gwida tat-turisti. Fost dawk preżenti kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija.